Brabta mal-iskandlu ta' Għawdex, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal għal aktar minn darba li l-akkużi huma fil-konfront tar-raġel ta' Giovanna De Bono u mhux tagħha. Dan bilan li jfarfar kull tip ta' ħtija minn fuqha. Iżda persuni li segwew il-każ mill-qrib jagħmlu ċara illi wieħed ma jistax jifret waħda minn ieħor. Fost dawk li kummentaw f'dan is-sens kien hemm l-editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan, meta kien qed jieħu sehem fil-programm Tweġibiet fuq One. Jiena sorpriż li baqgħet issostni l-innoċenza tagħha, innoċenti f'sens li mhux hi kienet involuta, mi kienet il-Ministru fejn kien hemm ir-raġel tagħha li kien projects officer. Xavier Balzan sostna li ma qabel xejn mal-pożizzjoni ta' Simon Busuttil, illi ħal pożizzjoni li ma jagħmel xejn fil-ġimgħat li kien żvelat il-każ mill-midja. L-istess bħalma Giovanna De Bono iddeċidiet li ma tirriżenjax. Jien ma naqbilx li ovvjament tieti dik il-pożizzjoni għax jien niftakar ukoll li kien ikun hemm mumenti fej Prim Ministri kienu jgħidu pereżempju kapijiet ta' parti kienu jgħidu jekk xi ħadd ikun taħt investigazzjoni, jiena dik il-persuna ma tkunx denja li tkun tokkopa dik il-kariga. Jiġifieri jien ma nafx fejn jitpoġġew il-goalpost, xi kultant jitpoġġew f'post ieħor, xi kultant jitpoġġew post ieħor. Fuq kollox, sostna Balzan, Busuttil messu fem aħjar dak li kien għaddej f'Għawdex. L-iktar ħaġa naħseb li Simon Busuttil forsi missu kellu ftit xamma politika kienet. U llum issa niġi għalih aktar tard kienet il-fatt li il-qasba kienet ilha ċaqċaq f'Għawdex. Konna jiena nisimgħu li hemm affarijiet li huma mhux aċċettabbli. Qatt ma stajna nikkonfermawhom, qatt ma stajna nsibu il-provi biex dawk il-ħanidu hekk id-diċeriji li konna qed nisimgħu nittraduċuhom f'affarijiet li huma veri. Din id-darba d-differenza kienet li kien hemm persuna li għamlet użu mill-liġi tal-whistleblower illi daħħal il-gvern is-sena li għaddiet. Il-whistleblower żvela kif kien jintbagħat jagħmel xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi għal dawk li potenzjalment kienu votanti ta' Giovanna De Bono. L-investigazzjoni tal-Pulizija mbagħad waslet biex Tony De Bono tressa l-qorti akkużat bi 13 il-kap ta' akkuża.